Il-briju tal-marċ ta' filgħodu waqt il-festa ta' Santa Marija fil-Gudja inbidel f'paniku. Kienu għadhom kemm daqqu nofsinhar meta il-marċ tal-festa kien wasal sabiex jidħol fil-pjazza ta' qudiem il-Knisja. Dak il-ħin kienu qegħdin jiġu sparati fl-ajru karti ippressati permezz ta' pompa u ċilindru mimli bil-carbon dioxide illi sploda, bil-konsegwenza li l-metall tiegħu tar ma' kullimkien. Intlaqtu 7 persuni fosthom mara ta' 33 sena u ġuvni ta' 22 sena it-tnejn mill-Gudja. Ġuvni ieħor ta' 14 sena mill-Belt Valletta u ġuvni ta' 12 sena mill-Gżira. Dawn ittieħdu l-isptar b'karozzi privati fejn ġew iċċertifikati li sofrew minn ġrieħi ħfief. Iżda l-għar li weġġew kienu bandist ta' 26 sena minn Ħażabbar li qed isofri minn tiċrita f'wiċċu, fonqu u fi spalleħ. U żewġ partitarji Gudjani, it-tnejn għandhom 16 sena u wieħed joqgħod ħażebbuġ u l-ieħor joqgħod il-Gudja. It-tnejn kienu eżatt wara l-pompa. Waqt li żebbuġi sofra ġieħi serji f'saqajh il-lemenija taħt l-irkoppa bil-ħadit il-litar, l-ieħor sofra minn tiċrit mhux fondi f'siq u xellugija. Minħabba l-gravità tas-sitwazzjoni fuq il-post issejħu 3 ambulanzi li sakemm waslu fuq il-post il-midruba ġew assistiti minn diversi tobba u infermiera li nsertaw kienu fuq il-post. L-ewwel ambulanza li kienet waħda privata tal-Kiri waslet nofsija wara li saret is-sejħa l-għajnuna. Fl-ambulanza ittella l-bandist li kien l-iktar wieħed serju iżda fi triq ta' lejn l-isptar ix-xufier tilef il-kontroll, ħabat fis-Central Strip u kellu jibqa' jsuq sal-isptar bil-ħsara fir-rota. It-tieni ambulanza waslet 10 minuti wara l-ewwel waħda li ħadet lil ġuvni ta' 16 sena minn Ħażebbux l-isptar Mater Dei. Fuq il-post kellha tiġi wkoll it-tielet ambulanza sabiex tieħu partitarju ieħor, il-ġuvni ta' 16 sena mill-Gudja. Iżda din waslet sija u nofs wara minħabba li l-ambulanza propja li kienet ġejja għal midrub wafqet bil-ħsara fi triqita lejn il-Gudja u għalhekk kellha tinstab ambulanza oħra. Iż-żabbari u ż-żebbuċi ġew iċċertifikati li sofrew ġrieħi ta' natura gravi iżda ħadd minnhom ma jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Carol Peralta illi ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Il-festa tal-Gudja komplet mod normali l-4 filgħaxija.